Fi triq il-Bella Vista f'San Ġwan għaddej ġmielu l-proġett li beda fl-aħħar ta' Lulju li għadda, tant li se jkun lest qabel l-iskeda ppjanata. Il-proġett li inkludi l-bini mill-ġdid tal-proġett bil-bankini b'kollox kien ilu ħafna mistenni f'din it-triq ewlenija li twassal għal triq San Ġiljan kif ukoll għal Slima Road li taqqat mal-Kappara Junction. Flimkien mal-periti u nies tekniċi minn Infrastructure Malta dan kollu qed isir possibbli. Permezz ta' dan il-proġett, Vjal ir-Raħan li saret fil-2019 se tingħaqad mal-Kappara Junction u bekk mhux biss se jingħaqdu rotta aħjar, iżda qed issir ukoll infrastruttura aħjar fit-toroq. One News tkellem mas-Sindku ta' San Ġwan, Trevor Fenech, li spjegalna kif dan il-proġett jinkludi wkoll parkeġġi ġodda, aspett ferm importanti għar-residenti tal-lokal biex ikunu moqdijin aħjar. U qal li se jkunu qegħdin jagħtu dera differenti t-triq permezz ta' żieda ta' siġar u arbuxelli kif ukoll spazji żgħar miftuħa. Ta' wieħed ifakkar li dan huwa parti mill-proġett illi aħna qegħdin nagħmlu, illi di triq tajnija priorità wkoll sabiex aħna nkunu qed nippreparaw ukoll għal meta jinbeda il-proġett tal-pjazza ta' San Ġwan ta' 7200 metru kwadru ta' open space li ħajkun wieħed mill-ikbar li ħajkunaw ġewwa pajjiżna, għalhekk il-preparamenti bdew isiru fil-waqt li qegħdin għaddejjin bil-preparamenti tal-spazju miftuħ tal-pjazza tal-lokalità tagħna biex bekk ikonna l-infrastruttura meħtieġa sabiex nifilħu għax-xogħol li għad baqa' x'namlu.